Nsellim lek u nilqek għal programm ieħor l-MP u int. Fl-aħħar seduta tal-Parlament Ewropew fi Strasburg, il-Parlament Ewropew ivvota b'maġġoranza qawwija favur riżoluzzjoni dwar garanzija Ewropea għaż-żgħażagħ. Din ir-riżoluzzjoni titlob lil u tisħaq mal-gvernijiet Ewropej biex jimplementaw il-garanzija bilan li jinħolqu aktar xogħlijiet għaż-żgħażagħ. X'taqdi tolf aktar fil-fond dwar din ir-riżoluzzjoni dwar din il-garanzija mal-Ewroparlamentari Laburista Malti, il-Professur Edward Scicluna. Insellimlek Prof u nilqek miegħi għall-programm. Insellimlek Franz u nsellem it-telespettaturi tal-programm tagħna. Qed nara xejn stramba pjuttost jien, għaliex isir dan il-fass kollu, għaliex kellha tmurqu din il-Parlament Ewropew biex inħolqu xogħlijiet għaż-żgħażagħ. Mhux normali li għandhom jinħolqu xogħlijiet għaż-żgħażagħ. Jien naħseb li maħna tantx qegħdin fi żminijiet normali u allura hemm żewġ raġunijiet. L-ewwel nett ir-raġuni standard hija illi dak huwa meta student joħroġ mill-iskola u se jidħol fil-kamp tax-xogħol huwa żmien kritiku ħafna. Qisu take-off għal ajruplan l-iktar li jkun importanti għalih. M'għandux dik il-konfidenza, dak l-aspirazzjonijiet, imħaltin mal-biżgħat u allura nistgħu ngħidu li huwa żmien kritiku. Dina anka f'ħajja ta' persuna, aħna pereżempju aħna ngħidu li f'ħajja ta' persuna l-ewwel tliet snin għal tarbija huma importanti il-mod kif tkun imrobbija jekk ikoll tkunx imdejqa jew ġuha taffettwa ħajjita kollha. U naħseb jiena fil-kamp tax-xogħol l-ewwel ftit xhur għal min joħroġ mill-iskola tista' tgħid qishom l-istess huma kritiku. Sabu bi studji kbar illi dawk illi jsibu x-xogħol allura jassertjaw jagħtuhom konfidenza kbira u jibqgħu jiżviluppaw u jirnexxu fix-xogħol tagħhom u jikbru u jiġu promoted. Mentri min ikun beda bil-ħażin u jkun jaqa' fil-qatt tħallilu ferita skar kbira fuqu, jiġifieri fis-sens li jitlef il-konfidenza f'ħin nifsu. Jaqa' f'depression u anke jekk jsib fl-aħħar ix-xogħol jibqa' dejjem imbeżża u m'għandux dik il-konfidenza. U fix-xogħol barra li jkollok l-esperjenza u l-kapaċità u l-ħila, irid ikollok il-konfidenza. Allura jekk titlef dik għandek problema kbir, dik waħda. It-tieni qed tuqa' fuq il-pajjiż, sintendi li inti jkollok tant żgħażagħ jiġru biex ngħidu hekk lemmu law mimlin enerġija u mhux qegħdin fuq ix-xogħol mhijiex mill-lat soċjali m'hawnx tajjeb, però l-iktar huwa issa li qegħdin fi kriżi ekonomika u finanzjarja Ewropea illi r-rata hija għolja, jiġifieri mhux li jkollok il-qatt huwa ħażin anke jkollok wieħed, imma meta qed nitkellmu fuq 23-24% taż-żgħażagħ f'dik l-età li ħerġin mill-iskola mill-universitajiet u istituzzjonijiet oħra huma qiegħda hija kważi allarmanti. U allura hemm ta' tħassib li rrid nagħmlu xi ħaġa dwarha. Allora, fl-isfond ta' dak kollu li għadek emettejt, dir garanzija fiex tikkonsisti eżattament? Issa fl-Unjoni Ewropea qed għandna anke fil-Parlament Ewropew għandna nomenklatura ġdida ngħidulha NEET, not in employment or education or training. Jiġifieri la inti minti taħdem, la inti minti għadek f'istituzzjoni ta' edukazzjoni u laqas qiegħed f'ximkien fejn qed jinqas qed jagħtuk training minn timkien din it. U fl-Ewropa issa wasalna fil-figura ta' 7 miljun żgħażugħ li huma qegħdin f'din il-kategorija li huma pjuttost vejkum. Enormi, enormi. U hija skas li xi ħadd irid jagħmel xi ħaġa dwarha. U din aħna l-ewwel nett għalhekk qegħdin familja fl-Unjoni Ewropea ta' 27 pajjiż għax tara li huma dawk il-pajjiżi li għandhom prattiċi tajbin li huma qegħdin jafu kif jadressjaw din is-sitwazzjoni. U nsibu ħafna pajjiżi, naħseb fuq nett għandna l-Ġermanja illi minn mindu jkunu għadhom fi skola sekondari diġà jabbinawhom mal-xogħol tagħhom u ma' fabbriki u jibdew ikunu f'parti mill-iskola allura qajmulhom l-interess jibdew jidraw mhux biss wara l-bank imma anke fl-iskola. Hemm l-Awstrija, imma mbagħad hemm il-pajjiżi Żvedi għaw tan-Nordiċi bħal huma Finlandja u l-Iżvezja fejn għandhom għadbax ta' dawn iż-żgħażagħ imma għandhom skema għalihom. Ġifieri din l-iskema hija li inti ikun f'waħda minn dawk it-tlieta. Jekk inti tistenna 4 xhur, 6 xhur u tara li din persuna ħarġet però mhijam kien hija nit, ittifhem?
Allura trid tikolla skema liha maħsuba biex tara li tkun back jew tkompli l-edukazzjoni mhux taħli żmien. Jew inkella fuq x'imkien apprenticeship scheme li kunna hemm training, jew inkella ikolla xogħol, xogħol diċenti. Ġifieri din hija il-garanzija, mhijiex garanzija ta' xogħol. Tixxieba ħafna, ġifieri inti mhux se tgħid issa żgħażagħ kollha issa nimpjegawhom ikunu fejn ikunu nimpjegawhom. Le, ma tistax tagħmel hekk għax la jkun xogħol produttiv ma tantx jgħin lill-ekonomija, imma xogħol li inti tindirizza dak il-persuna li qiegħda f'dik il-problema billi tkun f'waħda minn dawn it-tliet postijiet. Jew fix-xogħol iva, jew inkella fit-training li wassana x-xogħol, jew inqas aktar studju post ta' edukattiv għax jista' jkun li dan ħareġ speċjalment min ikun ħareġ mill-iskola qabel iż-żmien. Ġifieri aħna fl-Unjoni Ewropea nixtiequ li ma jkunx hemm iktar minn 10% li joħorġu qabel iż-żmien. Dejjem se jkollok xi skuża, xi raġuni, il-familja, is-sitwazzjoni, l-individwu, imma meta jkollok percentaġġ ogħla minn 10%, allura għandek xi ħaġa ħażina fis-sistema u tittara li dawn imorru lura. Issa jkunu xebgħu mill-iskola, meta tkellimhom hekk jgħidulek, imma għaliex xebgħu mill-iskola? Għaliex pajjiż fil-Ġermanja pereżempju ma xebax mill-iskola. Għaliex għamilitru attraenti, għaliex għamilitru attraenti billi il-linkjatu mal-post ta' xogħol li beda jaqla xi ħaġa, beda jitgħallem xi ħaġa, ħafna huma li jobodu l-iskola ta' bil-qiegħda imma tihom idejhom u l-inġinerija minn iħobb isajjar minn hekk. Ġifieri inti żgur li tista' tagħmilha l-edukazzjoni u training attractive biex l-iskema tirnexxi. Allora, il-benefiċċji tagħha ta' din il-garanzija wieħed jista' jiżviluppa, imma kif tista' timplementhom b'mod konkret huma? Il-benefiċċji ġew stmati wkoll. Qed nitkellmu illi l-pajjiżi qed jitilfu madwar 1.3% tal-prodott gross domestiku, ġifieri il-flus li nonfqu miljuni rridu nonfqu, għaliex tinsiex dan issa dan ir-riżoluzzjoni qed titlob il-gvernijat tal-Unjoni Ewropea biex japplikawha. Fidi ma saritx. M'għamlitx il-Parlament qed jitlob ħerqa kbira. Għamlu xi ħaġa, ikkupjaw il-pajjiżi qed jirnexxu. Investu fiha, sa tonfqu l-flus, però sa tikom return qawwi għax huwa investiment. U allura hemm stima ta' kemm jistgħu jintefqu. Issa, l-Unjoni Ewropea wkoll tista' tgħin. L-Unjoni Ewropea għandha l-European Social Fund, Fund Soċjali Ewropew, li kull pajjiż igawdi minnu fejn jagħtu training u dakollu, però jixtiequ li dan il-fund jikber. Qegħdin nistmaw li għandu jikber għal kwart tal-fondi ta' strutturali tal-Unjoni Ewropea iktar fihom. Għaliex inħabba l-kriżi hekk hemm bżonn. Forsi nibnu inqas toroq, però nibnu fiż-żgħażagħ tagħna li huma importanti ħafna. U allura tkun qiegħed tinvesti issa. Qed nitolbu l-gvernijat biex jagħmluhom. Da li ridu jisir huwa li l-korporazzjoni li timpiega jew li titrenja għandha jkollha investiment ġdid tailor-made għal din l-iskema. Jiġifieri da mhux kull persuna hija l-istess, hemm min każ ħareġ mill-iskola qabel, hemm bżonn li jitgħallem jaqra u jikteb dana, allura għandek każ ta' dana. Hemm każijiet fejn imorrok apprenticeship scheme biex jibda jidra fuq il-post ta' xogħol ħaddem idejh u jinduna għaliex għandu bżonn l-iskola, għandu bżonn forsi ftit iktar matematika, għax għandu bżonn. Tiltaqa' ma' nies jgħidulek isma' jiena nixtieq nibda nsajjar. Imma r-riċetta taf taqra jekk inti manwel ta' Magna taf taqra, jiġifieri huma ma jrealizzawx illi l-iskola hija strument biex tasal għalih. U din l-iskema nerġa' ngħid mhijiex garanzija ta' xogħol imma hija strument, garanzija li nipprovdu strument l-Unjoni Ewropea kollha għal dawn iż-żgħażagħ biex jibdew jaħdmu. Ikun sodisfazzjon għalihom, għall-familja, għall-futur tagħhom, għaliex żgħażuh li ma jaħdimx, anke għall-futur tiegħu li jiżewweġ u li jkollu familja u li jissellef biex ikollu dar jew biex kollox huwa distrutt. Jiġifieri l-irda soċjali hija d-distruzzjoni hija kbira. U għalhekk huwa importanti u nisperaw li l-gvernijat fl-Unjoni Ewropea jattwaw din l-iskema ta' garanzija żgħażagħ. Wieħed jaħares il-qudiem lejn dan kollu li għadu kemm qal il-Professur Edward Cikluna, nittama li wieħed fehm aktar dwar din l-iskema,
Namel appuntament magom għal-bħallum ġima fl-sessin fejn il-professur Edward Scicluna ikompli jiżviluppa aktar dwar suġġetti oħrajn li ġew diskussi fil-Parlament Ewropew u list li jistgħu b'xi mod joqtu lilna wkoll direttament. Sa dakinhar nawguralkom is-slim u s-saħħa. Inselmilkom.